Intervistat fuq One il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-budget se jkun wieħed minn nhar taxxi li se jwessa tax bands però li se jmur lil minnek. Qal il-budget se jindirizza wkoll il-kwistjoni tal-ħaddiema barranin u fuq kollox il-bżonn li l-poplu jkollu kwalità ta' ħajja aħjar b'aktar spazju ħodoru miftuħa. Dr. Abela tkellem dwar is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u qal li ħafna pajjiżi kbar irraġunaw favur politika ta' tpattija minflok imbuttaw il qudiem il-paċi kif qal li dejjem għamlet Malta. Huwa staqsa kemm hemm pajjiżi li mis-7 Ottubru tkellmu dwar il-ġuħ, l-għaġġ, l-imwiet u d-batijiet li qed jgħixu eluf ta' nies primarjament nisa u tfal. U għalhekk qal Dr. Abela li dak li kien ilu jsir diskors dwaru issa qed jiġri u l-gwerra qed tinferex madwar il-Lvant Nofsani kollu. Il-Prim Ministru appella l-paċi għax fin-nuqqas tagħha d-eskalazzjoni tal-gwerra mhux se tkun possibbli. Fil-waqt li elenka d-differenzi li se jġib miegħu abbozz ta' liġi li se jħarrax il-pini għal min jattakka uffiċjali pubbliċi, tkellem ukoll dwar iċ-ċensura u esprima ruħu kontra ċensura ta' studenti jew ta' għaqda mhux governattiva li kellha kull dritt tesprimi lilha nnifisha fuq il-materjal. Qal il-partiġjanizmu mhux f'postu fis-soċjetà u kulħadd jeħtieġ jesprimi ruħu b'rispett. Sostna li kulħadd għandu dritt tal-libertà tal-espressjoni diment li ma jweġġa' lil ħadd. Irrefera d-deċiżjoni tal-qorti li sabet li Jason Azzopardi ħati ta' malafama fil-każ tad-deputat laburista Carmelo Abela. Qal li l-qorti sabet li ma kienet teżisti ebda bażi fatwali konkreta dwar mewt ta' raġel fl-emerġenza. Dr. Abela qal li l-inkjesta sabet li ma kienx hemm negliġenza mill-awtoritajiet tas-saħħa bil-qorti tappella t-tisħiħ tal-mekkaniżmi kontra min jagħmel allegazzjonijiet foloz.